Hemm Miktub, programm ta' tagħlim Bibliku mwassalilkom mill-Komunità Messianic Malta. Il-kellim tal-lum, Mark Nistivala. Insemmilkom u nfakkarkom li qed tisimgħu il-programm Hemm Miktub. Programm li fih bħalissa qegħdin niddiskutu l-ktieb ta' Rivelazzjoni u x'qed nistennew li jiġri fil-futur taħt is-sistema tal-marka tal-bima. U fil-programm ta' qabel dan konna qed ngħidu x'ser jiġru ma jiġrix, x'ser jagħmel dana il-bniedem, se joħroġ b'dik li hija New World Order, se joħroġ dik li hija il-One Religion u kulħadd irid jimxi warajh u min ma jimxix warajh. Ifisser li qed iżomm il-kelma talla qed jimxi mat-tora, qed jimxi mal-liġi talla u allura jiġi ikkastigat. Il-kelma tgħidilna li dana l-bniedem ta' dnub ser iqarraq ħafna. Ser iqarraq b'ħafna nies fosthom kbarat tal-Knisja. U meta tgħidli qarraq, ġifieri qed ngħidu dana ser jagħmel emejjel, eġubijiet u mirakli. Jista' pereżempju jagħmel jekk irid dana mhux qiegħed miktub fil-kelma tal-Alla ħalli ma niġix kwotat ħażin, ma x'naħseb jien li jista' jagħmel. Jista' jgħid li x-xemx tersaq aktar qrib tad-dinja u hekk jiġri. Jista' jgħid li x-xemx tiddi bil-lejl u jiġri hekk. Jista' jgħid li x-xemx biex tisfen. Dina xi ħaġa li diġà rajnija jew jikwotaw u ħafna jemnuha jekk tiftakru fil-famuż rakkont ta' Fatima jgħidu illi x-xemx bdiet tiċċaqlaq l-emmolaw qisha bdiet tisfen. U n-nies raw dik u n-nies emnuha. Jista' jagħmel nofs ta' lejl f'nofs ta' nar. Li jrid jista' jagħmel u ħafna ser jemnuh. Illa lix ser jemnuh. Illa lix dan ir-raġel ser jingħata qawwa minn Satana. U dawn l-affarijiet isiru biex ikun jista' jaqarraq b'ħafna. Ħalli ħafna jmorru warajh u ħafna ser jmorru warajh. Illa lix kif qal Jaxua stess, il-nies iridu sinjal biex jemnu. Meta fil-Vanġelu ta' Mattew Kapitlu 16 vers 4 għalulu tina sinjal ta' daw l-affarijiet ta' min inti. U Jaxua għallhom sinjal jitlob nisel ħażin u infidil. Mela daw in-nies meta se jaraw daw is-sinjali ser jemnu. Għax meta jaraw is-sinjali n-nies jemnu. Għalhekk talbuh sinjali l Jaxua. U dak li se jiġri se jibda jagħmel ħafna mirakli. Dal-mirakli ħajsemmaw mad-dinja kollha ħnibdu narawhom fuq il-mezzi tal-aħbarijiet fuq ix-xandir, ħanibdu narawhom fuq l-internet, ikunu rrekordjati anke diretti dak il-ħin daw il-mirakli u kulħadd se jibda jemmel li dan ir-raġel isma' verament huwa Alla. U ħafna jitqarqu u imorru warajh. Kemm kif edna ser joħroq reliġjon li kull bniedem fuq l-art ikun mistenni li jsegwi, trid u ma tridx trid issegwiha. Jekk inti ma tridx issegwi din il-liġi mela inti allura min ta' kontrina, hekk ħajrraġuna da. Jekk inti ta' kontrih ifisser għaliex inti ta' Alla, imma biex tkun ta' Alla irid ikollok it-testimonjanza ta' Jaxua l-Messija, ġifieri temmen li Jaxua huwa s-Situ s-Salvatur tiegħek u ikollok u tħares u tagħmel iżomm il-kmandamenti ta' Alla. Dawk huma iż-żewġ affarijiet li inti jrid ikollok meta inti tkun kontra dak li l-bniedem ta' dnub qiegħed jgħid u qiegħed joħloq u qiegħed jagħmel. Fit-twemmin tiegħu żgur illi se jkun hemm taħlita ta' 3 reliġjonijiet maġġuri fid-dinja. Se jkun hemm taħlita tal-Iżlam, se jkun hemm taħlita tal-Kristjaneżmu u se jkun hemm taħlita tal-Ġudijiżmu. Sabiex joġob il-kulħadd tgħidli illa lix dawk it-tlieta, illa lix dawk it-tlieta huma l-uniku 3 reliġjonijiet li għandhom Alla wieħed. Reliġjonijiet l-oħra, tieħu pereżempju l-Ħindu għandhom ħafna Allat. Imma dan għall-bniedem, peress li jrid jiddikjara li huwa Alla, ir-reliġjon tiegħu titbil fors tkun il-isma' hemm Alla wieħed u kulħadd lilu qed iqim
li kulħadd qed iqim tinsaw xien Alla ħedilhom dan. Allura l-reliġjon li se joħroq bil-fors tkun tipponta lejn Alla wieħed. Għax jekk hemm aktar minn Alla wieħed tista' timxi warajh jew wara xi Alla ieħor. Imma hu jrid li kulħadd jimxi warajh allura hu biss Alla. Mela ir-reliġjon li ħajoħloq hija reliġjon ta' Alla wieħed. Imma tinsewx, issa dawk li huma ġustifikati, dawk li jżommu l-liġi ta' Alla u għandhom it-testimonjanza ta' Jaxua l-Messija, dawn huma nies jiġifieri aħna nsejħulhom messjaniċi u huma Iżraeljani fit-twemmin tagħhom. Ser jindunaw minn verament huwa dan il-persuna. Dawk li verament għandhom it-testimonjanza ta' Jaxua u jħarsu l-kmandamenti, verament se jindunaw li dan huwa bniedem impostur. U jaf li daw in-nies jafu bih u allura se jibda gwerra kontrihom. Hawnhekk issa qed niftaħ talim ieħor li qed irridu nġu nitkellmu fuq u qed nitkellmu issa fuq dik l-ktieb tar-Revelazzjoni sejħlhom il-144,000 imma mhux ħanidħlu issa f'dan il-programm biex inkella naqbdu ħafna truf. Li nista' ngħidilkom huwa li fid-dinja dak iż-żmien se jkun hawn nies li huma istiġillati immarkati minn Alla Jeħova biex dan għall-bniedem ta' dnub li huwa immexxi minn Satana ma jista' jagħmilhom xejn. Il għaliex għal-ġdaw se jkunu dawk in-nies li ser jaqpgħu biex jaħdmu ma' dawk li jemmnu f'Jaxua, ma' dawk li jridu jikkonvertu. Għax sona jkun hemm ħafna li jiġu mqarqa, imma wara li jiġu mqarqa ħajindunaw li ġew mqarqa u jkunu jerġgħu jridu jmorru lura għat-twemmin li kellhom qabel. U allura ħajsibu l daw in-nies illi ħajbdew jigwidawhom u jmexxuhom. Ma dak huma studji oħra li nagħmluhom aktar il-qudiem. Ejja ħalli nerġgħu naraw xejn l-ewwel ktieb tal-Makabin fuq x'ser jiġri u kif ser jiġru l-affarijiet. Mela aħna għedna sissa illi dana il-bniedem ta' dnub dana il-prekursur ta' Satana ser jimxi u jiġixxi l-istess bħalma aġixxa Antiokju il għaliex għandhom l-istess power warahom imexxihom dak li kien il-forza kienet tmexxi l-Antiokju li kien Satana se jkun qed imexxi dana il-bniedem ta' dnub. U bħalma diġà semmejna dan il-bniedem ta' dnub ser jiddikjara lilu nnifsu l-akbar Alla fost l-allat. Kif nafuh dan? Interessanti. Ħanedilkom kif nafuh dan. Il għaliex l-isem ta' sultan li nsibu fl-ktieb tal-Makabi, Antiokju Epifani, ifisser Alla immanifestat fuq l-art. Issa dar raġel mhux bil-fors ħajkun jismu Antiokju Epifani. Issa jkollu sem differenti, li ċansu li jkollu sem differenti. Imma se jiddikjara li huwa Alla immanifestat fuq l-art. Huwa l-Alla fuq l-allat. U l-sa qed jgħix magħna. Hekk jibda jgħidilna da jien Alla tagħkom qed ngħix f'nofskom u x'hekk qedtilkom fil-kelma illi jiena nammar mal-poplu tiegħi. ħaj juża ħafna skritturi, għalhekk ħajqarraq b'ħafna nies ma jisimuh juża l-iskritturi u jagħmel il-mirakli. Alla immanifestat fuq l-art. Ejja ħankomplu. Mela l-ewwel Makabi, l-ewwel kapitlu, vers 44. U s-sultan batitri mal-kurira tiegħu f'Ġerusalem u l-bliet l-oħra ta' Ġuda biex jordnalhom li jimxu skont użanzi barranin għal pajjiż. Jaqtaw mit-tempju s-sagrifiċċji tal-ħruq u sagrifiċċji oħra u l-libazzjonijiet li jipprofanaw is-sibtijiet u l-festi. Li jniġsu t-tempju u l-qassisin tiegħu. Se jordnaw wkoll li jibnu artali, jibnu santwarji u tempji għall-idoli. U jissagrifikaw ħnieżer u bejjem oħra mniġsa. Li jħallu lil-ulidhom bla ċirkunċiżjoni u jitbedu b'kull xorta taħmieġ jittebbaw b'kull xorta taħmieġ u nġis, bekk jinsew il-liġi u jbidlu il-kmandamenti kollha. Dan kif edna ser jiġri fi żmienna. Il-bniedem ta' dnub se jipprova jżomm in-nies milli josservaw l-iskrittura, milli josservaw il-liġi ta' milli jimxu fit-triq tal-kelma ta' Alla. U
tkun kontra li żżomm is-sibt qaddis u se tkun kontra li żżomm il-festi tal-mulej u min jinqabad jagħmel hekk jiġi maqtul. Hawnhekk jidħol ċertu talim illi ħanitkellmu fuqu aktar il-qoddim, imma il-kelma il-messaġġ huwa dan. Dawk li mhux ser ikunu maħtufa dak li l-Knisja moderna sejħilha r-rapture, din għandu nitkellmu fuqha biex nifhmu eżattament x'inhi, imma dawk li mhux ser jinħatfu u ser jitħallew hawnhekk, dawn huma grupp ta' nies illi insejħulhom grupp ta' reżistenza. Ħajkunu grupp illi Alla issiġilla, Alla mmarka u li dan il-bniedem ma jistax imisshom sabiex dawn kun jistgħu jagħmlu x-xogħol tal-mulej anke f'dak iż-żmien, anke wara l-ħatfa tal-Knisja. Ejja ħankomplu. Vers 51. Dan kollu kiteb is-sultan l-saltna tiegħu u qiegħed suppretendenti fuq il-poplu kollha u ġiel lill-bliet ta' Ġuda waħda joffru s-sagrifiċċji. Dawn huma affarijiet li forsi jidhru strambi imma mhumiex. Kien hemm perjodu f'Malta wkoll ftit ta' snin ilu fej ma nafx għadhom x'jeżistu llum. Imma dak iż-żmien qed nitkellem mal-ħabta ta' tmeninijat, kien hemm dak li nsejħulhom street leaders u politikalment kien ikun hemm xi ħadd fit-triq imqabbad ikun jaf kull bniedem mal-liema partit iżomm, mal-liema partit jappartieni u x'nafin. L-istess se tkun din is-sistema skont dan il-vers. Dana is-sultan se jkollu nies suppretendenti li ħajkunu fuq il-poplu. Kull pajjiż, kull triq se jkollha suppretendent illi tkun taf l-informazzjoni fuq in-nies. U meta tara pereżempju lil xi ħadd dieħel is-sibt tan xi ħadd biex jagħmel Bible study imorru jirrapportawhom. U jiġu d-dar u jfittxulek u jisibulek il-Bibja u joħduwilek u jarrestawk. Daw l-affarijiet ser isiru ħbib tiegħi. Ara ma taħsbux li mhux se jsiru. Qegħdin il-bogħod ma naħsibx li qegħdin il-bogħod ħafna. Ejja ħankomplu. Ir-raġuni ta' din hija sabiex ikun jaf min qed jimxi mal-liġi tiegħu jew mal-liġi ta' Alla għalhekk se jkun hemm is-suppretendenti biex min mhux qed josserva l-liġi li joħloq dan il-bniedem in one religion u l-New World Order jiġi arrestat. Tajjeb? Fil-fatt, araw kif qed tinbena s-sistema minn laqqas biss nafu aħna. Pereżempju, illum tmur fejn tmur fid-dinja tara kull imkien pereżempju mimli kameras. Illi qegħdin hemm għas-sigurtà tagħna, qegħdin hemm biex inqabdu terroristi, qegħdin hemm biex inqabdu nies li jkunu se jagħmlu xi ħsara jew jagħmlu l-ħsara. Fil-fatt naraw illi llum il-ġurnata, pereżempju meta jiġri xi ħaġa fid-dinja, nofsija wara ikunu jafu speċi min u x'kellu fuq dar u x'kien qed iġor u jkun jafu kollox. Kif permezz ta' daw il-ħafna kameras li naraw fit-toloq u jaqbdu l-azzjoni tan-nies il-ħin kollu. Ma tinsewx, bħalissa innoċentament qegħdin hemm għal sigurtà tagħna u dawn insibuhom fl-airports. Insib pereżempju jekk inti tmur fl-airports jekk issifer, tara fl-airports anke barra minn Malta biex taqdim il-passaport jgħidlek daħħal il-passaport hawnhekk jew daħħal il-dejk jaqralek il-palm reading u ħares lejn din il-kamera u inti tħares lejn issa kamera u tkun qed taqralek il-fattizzi ta' wiċċek biex tara inti x'dak li hemm fuq il-passaport. U ħafna minn dawn l-affarijiet hija informazzjoni illi il-gvernijiet qegħdin jiġbru ħalli meta tiġi s-sistema New World Order kollox inġabar ġo server wieħed u kollox ikun ikkontrollat minn hemmhekk. Nerġa' ngħid, illum il-ġurnata dawn l-affarijiet qegħdin hemm għas-sigurtà tagħna. Imma għada pitada ser jintużaw anke kontrina. Meta ngħid kontrina dawk li għandhom it-testimonjanza ta' Jaxua il-Messija u jħarsu l-kmandamenti ta' Jehovah. It-toroq diġà rajna li jiġu massa lejl u nar u l-ġirien ikunu mqabda mill-istat jispjunaw fuqek. Il-moment li inti tkun it-timbrat se jkun hemm ovvja min qiegħed qassa għalik.
U vers 53 tal-ewwel Makkabin, l-ewwel kapitlu jedilna u bekk iġelu l-Iżrael jistaħbew f'kull ken li kellhom. U dana vers li jrid isir. Għaliex meta inti tibda tara dal-affarijiet, jew ħatoqgħod hemm tinqabad u tgħaddi minn dak li tgħaddi, jew inkella anke l-istint ovvja l-istint naturali tagħna qegħdin nasma' aħrab. Imma tinsiex mhijiex se tkun faċli li taħrab il għaliex fejn ser tmur. Jexua stess jedinna jekk tkun fuq il-bejt tinżilx għall-affarijiet tad-dar. Jekk inti tkun fl-għalqa terġax tmur lura d-dar biex tiġbor l-affarijiet aħrab meta tara dal-affarijiet ġejjin. Dawk li se jiqpaw dawk li mhux se jinħatfu fir-rapture iridu jaraw fejn ser imorru biex jistaħbew. Bħalma għedna fil-programm ta' qabel dan, bħalissa diġà bdiet din is-sistema. Se jkun hemm perjodu fej il-gwerra issa teħrax. Bħalissa da fil-bidu tagħha naqra qed tinbena ma ħajkun hemm perjodu li din il-gwerra ser teħrax ħafna u ħafna jridu jaraw fejn se jmorru jistaħbew. Imma tinsewx se jkun hemm djar li ikunu protetti minn dawk li huma issiġillati minn qabel. Fuq dan hemm programm qed nitkellem fuq il-144,000 dawk li ħajkunu issiġillati daw se jkunu jistgħu jaċċettaw nies kredenti biex iżommuhom magħhom sakemm ovvja ma jinqabdux. U dana insibuh anke imniżżel fil-ktieb ta' Daniel kapitlu 11 vers 33 għalhekk għattilkom illi fil-bidu Alla fil-kelma tiegħu stess jgħid illi jiena mill-bidu nirrevela t-tmiem. U f'Daniel kapitlu 11 vers 33 jedilna hekk ara. L-orrif tal-poplu jalmu ħafna nies, hawnhekk qed jitkellem fuq dawk in-nies li huma s-siġillati li ma nħatfux illi baqgħu apposta biex jalmu lil ħafna nies. Imma s-sejf u n-nar u l-jasar u s-ser ikun tfixkil għal-jom għal xi żmien. Mhix se tkun faċli ovvja kemm huma stiġillati, da ma jistax imuru jew joħroġ fitru jibda jipritka għax ovvja ser joqtluh mill-ewwel. Imma xogħolhom huwa li jgħalmu lin-nies bil-moħħbi dik se tkun l-affari kollox bil-moħħbi. Tgħid li maħna mhux qed ngħidu li dawn in-nies huma protetti u ma jinqabdux, iva ma jfissirx li mhux se jkunu qed jiġu ikkaċċjati, ma jfissirx li inti li m'intix wieħed minn dawk l-issiġillati ma tinqabadx. Hemm suġġett u diskussjonijiet kbar, studji kbar fuq dawn l-affarijiet. Imma hawnhekk qed naraw il Daniel kapitlu 11 vers 33 qed jitkellem fuq l-istess perjodu li jitkellem fih anke Ġwanni fil-ktieb tar-Revelazzjoni. Għaliex Satana ma jkunx irid li toħroġ il-verità, ma jkunx irid li jinkixef li l-bnidem ta' dnub huwa bnidem ħażin u bnidem qarriqi. U allura se jipprova jkisser lil daw in-nies is-siġillati sabiex ma jmexxux il-bxara tajba, ma jkomplux jipritkaw it-Torah. Nfakkarkom ħbibtiegħi l-bxara tajba mhijiex xi ħaġa li vvinta Pawlu. Il-bxara tajba mhix ħaġa li ġiet ivvintata fil-Vanġelu ta' Mattew u Mark u Luqa u Ġwanni, imma Jaxwa nnifsu kien qiegħed jipritka il-bxara tajba u l-bxara tajba hija il-kelma ta' Jehovah dak li hemm fit-Torah. Il-bxara tajba ġejja mit-Torah. Mhix xi ħaġa ġdida ta' dal-aħħar 2000 sena. Meta Jaxwa kien jipritka l-bxara tajba, kien jipritka it-Torah. U dik li ħankunu qed nitalmu, dik li rridu nitalmu llum, ħalli nkunu preparati. Biex inkomplu fuq is-suġġett, fl-Amerika hemm leġiżlazzjoni imsejħa Patriot Acts 1 and 2. U illum il-ġurnata l-iskop tagħha dinja tajba. Imma għada pitada sa tibda tintuża kontra dawk li jmorru kontra il-bniedem ta' dnub. Xtajt dina il-leġislazzjoni? Din il-leġislazzjoni hemmhekk hija awtorità li twafqet biex tkun tista' tfittex fuq it-terroristi, tfittex lit-terroristi u anke tikkundannhom fin-nuqqas tagħhom. Anke jekk ma taqbadhomx u ma jitilgħux il-qorti, tista' tikkundannhom biex ma tinqabdu jaħħallsu ta' dak li jkunu għamlu. Illum il-ġurnata hija tajba, għaliex il-pulizija għandhom l-awtorità bniedem għandhom suspett fih ifittxu
u jekk huwa terrorist se jinqabad. Imma da pitada leġiżlazzjoni bħal daw se jintużaw kontra il-kredenti. Jekk kemm nitfa' ħsieb illi inti kredent, se jużaw din il-leġiżlazzjoni kontrik. Isma' għandna dritt, aħna għandna dritt niġu għandek, għandna dritt nidħlu d-dar, m'għandekx dritt iżżommna, għandna dritt ninterrogawk, infittxulek, inqalbulek id-dar ta' taħt fuq, naraw għandek x'bibja, naraw għandek x'kodba li jwaslu l-messaġġ tal-bxara tajba. Qed taraw kif naqra l-affarijiet kollha qegħdin hemm sbieħ għall protezzjoni tagħna. Għada pitada se jintużaw kontrina. Mhumiex qed isiru għal xejn daw il-liġijiet. Daw il-liġijiet issa għada pitada il-jigsaw puzzle taqa' flimkien u dak li llum huwa sigurtà għalina għada pitada ħatkun il-bażi għal New World Government biex kien hemm gvern wieħed mad-dinja kollha u jista' juża dal-mezzi kollha. Ejja ħankomplu ħanaraw x'ħeġri. L-ewwel Makabi, l-ewwel kapitlu, versi 56. Il-kotba tal-liġi li rnexxilhom isibu għamluhom b'ċejjeġ u ħarquhom. Kull min kienu jsibulu xi ktib tal-patt huwa it-Tora, tinsawx fi żmien Antiochju ma kienx hemm dak li jissejjaħ it-Testament il-ġdid, kien hemm il-ktib tal-patt li stess ktib li llum għadu f'azzjoni għadu jgħod ma spiċċax, għalhekk isibulek ara x'kien jiġri. Kull min kienu jsibulu xi ktib tal-patt jew inkella kien ħares il-liġi kienu jagħtuh il-mowt bis-saħħa tad-digrit tas-sultan. Mela b'din il-Patriot Act jistgħu tuk il-mowt. Jaqtawlek għal-mowt anke jekk ma jaqbdukx. Imma għax sabulek il-Bibja d-dar, sabulek il-ktib tal-patt, għax sabulek it-Tora, għax jafu li inti tħares il-liġi, għax jafu li inti żomm is-sibt qaddis u tiċċelebra l-festi tal-mulej, jaqtawilek għal-mowt. Għax kellhom il-forza, vers 58, għax kellhom il-forza, hekk kienu jagħmlu mal-Iżraelin li kienu jinqabdu fl-ibliet minn xahar għal xahar. Allura x'se naraw? Ser naraw illi Satana ser jordna illi il-Bibji kollha permezz ta' dan ir-raġel, il-Bibji kollha jridu jiġu maħruqa. Se jkun hemm ħafna li ħajġu mqarqa u ħajmorru huma stess jarmu l-Bibja ġol ħuġġieġa. Ejjew di mhux tajba di m'għandniex bżonna dak il-veru Alla, il-dak irridu nisimgħu, ejja narmuha, ejja naħarquha. Ma ħajkun hemm żmien ukoll fejn dawn in-nies ħejġu f'sessjoni. U ħajrealizzaw li dak ir-raġel mhuwiex il-raġel il-persuna li ħasbu huma. U se jiddispjaċihom u jkunu jridu jerġgħu jiġu lura. U tinsewx illi ħajkun hemm dawk li huma s-siġillati li qegħdin hemm biex il dawn in-nies jerġgħu jigwidawhom fit-triq tal-mulej u jerġgħu jġibuhom għax-xhieda ta' Jaxua il-Messija u li jżommu l-kmandamenti li jimxu mat-Tora ta' Jehovah. Tajjeb, araw xejn Amos. Amos kapitlu 8 vers 11. Ara, għad jiġi żmien, oraklu ta' Sidi l-Mulej, meta nibat il-ġuħ fl-art, mhux il-ġuħ tal-ħobs, lanqas laċċ għall-ilma, iżda qasmieħ tal-kelma tal-Mulej. Jibdew iduru minn baħar għal ieħor u jiġġerrew mit-tramuntana għal vant ifittxu il-kelma tal-Mulej u ma jsibuhiex. Dakinhar jinfnew bil-għaġġ. Dan żmien li għad irid jiġi ħbib tiegħi. Dan żmien li għad irridu ngħaddu minnu. Irrid ikun hawn sistema fid-dinja fejn il-Bibja ma taqpax tiġi printjata, il-Bibja tinqered, tinħaraq, kull min ikollu Bibja jrid tiġi bħalli tiġi distrutta u jekk inti għandek Bibja u ma toħodix ħażin għalik meta tinqabad. U ħajkun għawaġ kbir, ħafna se jiffolowjaw din il-liġi, ħafna se jaħarqu l-kelma talla. U ħajkun għaw dakinhar jinfnow bil-għaġġ, illa li xiex ikunu jridu l-kelma talla biex jissaħħaħhom. Il-kelma talla rek tittaqra kull-jum, il-kelma talla s-saħħek, il-kelma talla tqawwik, kull-jum titġedded moħħok bija, il-liġi talla taqra kull-jum bħalma qal il-Ġoswe, dan il-ktib tal-liġi ma jitlaqx minn ġo fommok. Biex ma jitlaqx minn ġewwa fommok, irid ikun f'moħħok u f'qalbek, tittaqrah, tistudjah. Se jkun hemm żmien meta dan ma nistgħux nagħmluh, se jkun hemm żmien meta ħajkun hawn għaġ kbir għall-kelma talla. Qed ħsibtu għal fejn ħajkun hawn għaġ kbir għall-kelma talla, għax Satana se jkun erida kollha, l-istess bħal m'għamel Antioku. Hekk għamel Antioku. Erdilhom l-iskrolli kollha tat-Torah.
u ħallihom bil-għaġġ. U ma tinti m'għandekx il-kelma tal-Alla mbagħad tinsa, titlef. U ma taqpax tiftakar xi tittamel biex timxi mal-mulej. Imma għalhekk il-mulej ħaseb li ħajkun hemm dawk li huma issiġillati apposta għal dan ix-xogħol. Biex lilna xorta jaqpaw mexxuna fit-triq it-tajba. Imma li qed ngħidu litteralment ma jkunx hawn bibji fl-idejn. Dawk biss li huma siġillati jkollhom din il-bibja u tinsawx bil-moħbi. Għax ma tkunx faċli issib xi persuna minn dawn. Għax huma wkoll se jkunu moħbija diġà għedna. U se jkun hawn allura ħaġ kbir anke minn dawk li jaqgħu għad-delużjoni ta' Satana u ħarqu l-bibja tagħhom. Ejja ħankomplu. L-ewwel Makabin, l-ewwel kapitlu vers 62. Imma ħafna minn Iżrael għamlu l-qalb. U websu rashom li ma jeklux ikellim niġġes u ma għażlu li jmutu basta li ma jitniġsux bikeli projbit u ma jipprofonawx il-pat qaddis u mietu. Kienet kbira il-kolla fuq Iżrael. X'qed ngħidu? Qed ngħidu isma' se jkun hemm nies illi se joħduha kontra dan il-bniedem, se jaqpaw sodi f'dak li jemnu, ħajqpaw jgħidu isma' aħna nemnu li Jaxua il-Messija u s-Situ Salvatur tagħna u mhux il-bniedem tad-dnub u aħna xorta għadna nimxu mal-kelma tal-Alla, mat-Torah, aħna xorta neqpaw nżommu s-Sibt Qaddis, aħna xorta neqpaw niċċelebraw il-festi tal-mulej kif il-mulej ordnanna. U għax jagħmlu hekk, il-kelma tgħidilna li ħafna mietu għax għamlu hekk. U ħafna ħajmutu għax jagħmlu hekk, ħammutu martri, mhux problema. Jalla twassal sal-aħħar, għax hekk tgħid il-kelma, hawn il-paċenzja tal-qaddisin dawk li għandhom it-testimonjanza ta' Jaxua l-Messija u dawk li jżommu il-mandamenti tal-mulej. Din hija l-paċenzja. Irid tkollok il-paċenzja tistapporti t-tortura u t-tortura ma tkunx ġurnata jew tnejn. Min ħajkun ħajdak iż-żmien jrid jaqpa jimxi fit-triq tajba ħajkun żmien qiebes u diffiċli ħbib tiegħi. Ma titkun sod. Ħatmut, ħafna mietu u ħafna ħajmutu. Għax dak li ġara jrid jerġa' jiġri. Kbira se tkun il-korla fuq Iżrael u daħna diġà għedna x'inhi Iżrael. Iżrael hawnhekk qed nitkellmu issa il-poplu tal-Iżraelit u dawk li huma ħaġa waħda magħhom. Dawk li huma mlaqma magħhom, dawk li jkunu ġentili issa qed jammettu u qed jiġdu li Jaxua il-Messija huwa s-Situ Salvatur tagħhom u allura ħanżommu l-kmandamenti, ħanistudjaw it-Tora u nimxu magħha. Kbira ħad tkun il-korla fuq dak in-nies u ħafna minnhom ħajmutu. Imma ma ninsewx li t-tama tagħna hija dik l-assigurazzjoni. Dik it-tija t-tama tagħna. It-tama tagħna hija l-assigurazzjoni li aħna għandna li minn din il-ħajja jekk aħna neqpaw nimxu mat-testimonjanza ta' Jaxua l-Messija u nżommu l-kmandamenti tagħha għandna l-ħajja ta' dejjem. Dak li jtina l-kuraġġ. Jiena nerġa' naqra ngħidilkom, taqrawx biss dan il-kapitlu, please aqraw il-kotba tal-Makabin ħataraw minn xi xaddew il-popli il għaliex ridu jaqpaw jimxu mal-liġi ta' Alla. Il-poplu Iżraelit kull meta prova jimxi mal-liġi tal-Alla dejjem sab min jaħkmu jipprova jkissru jipprova jaqirdu għaliex għax qed jimxi mal-liġi tal-Alla. U hekk se jerġa' jiġri ħbib tiegħi. Hekk ser jiġri fl-aħħar żminijiet. Dawk li jemmnu f'Alla Jehovah f'dawk li jemmnu f'Jaxua l-Messija, dawk li għadhom jemmnu li rrid tiżomm il-kmandamenti ser jiġu ikkaċċjati, ħiġu maqbuda, ħiġu torturati, ħiġu msawta, ħiġu mitfaw għal-ħabs, ħiġu maqtula. Ma tistgħux, it-testimonjanza tagħna hija illi neqpaw nemmnu sal-aħħar u għax aħna neqpaw nemmnu nafu illi hemm il-ħajja ta' dejjem tistennina. Ma ninsewx illi Satana se jagħmel gwerra ma' Iżrael. U il-maġġoranza tal-kredenti qabel tibda il-gwerra se jittieħdu f'post sigur. Dik li ħafna jsejħula il-ħatfa tal-Knisja, dan ħanamlu programmi fuqha, ma jimportax ħalli kulħadd ikun jaf x'inhi din il-ħatfa tal-Knisja illi tista' tispjega tajjeb dejjem il-kelma tagħha. Mela qed naraw dawk li ser jaqpaw ser ikunu grupp resistenti għal bima għal-bniedem ta' dnub, xogħolhom ser ikun sabiex jgħinu lil dawk li jridu jikkonvertu.
jew dawk li jixtiequ jeqpaw ikkonvertiti. Qed naraw illi l-arma tagħhom daw in-nies, dawk li huma kredenti, dawk li jemnu x'inhi l-arma tagħhom? L-arma tagħhom hija l-fidi u l-verità. Xiġifieri il-fidi li Jaxua huwa l-Messija tiegħek u l-verità li hija l-kelma talla, it-Tora. Iktar minn hekk m'hemmx. U Satanas jagħmel dak kollu possibbli sabiex il-dan il-grupp resistenti jipprova jaqirdu, ħalli ma jkunx jista' jesponih li huwa bniedem fals, li huwa bniedem qarriqi, li huwa qed jagħmel ix-xogħol ta' Satana. U kif ser jipprova jaqirdu? L-ol ma ħajamel, jipprova jtieħ il-mowt. Imma tinsewx dawn huma s-siġillati, da ma jistax imisshom. Allura x'inhi il-plan B? X'ġiet tagħmel inti biex bniedem iżommu taħt il-ħakma tiegħek? Oqtlu bil-ġuħ. U hawnhekk fejn ħadd tidħol allura isma' jekk inti m'intix magħna ma tistax tieħu il-marka tal-bima, tista' tkun edna ċippa, tista' tkun tatu, tista' tkun token, tista' tkun xi tkun, jekk inti ħatibqa' timxi malla ma tistax toħodha bik, allura ma tistax tixtri u ma tistax tbieħ, ma tistax ikollok job, ma tistax tmur iġġib l-affarijiet ta' mediċina b'xejn li għandek bżonn. Ma tistax tħallas il-kont tad-dawlu l-ilma, se jaqtawlek il-kont tad-dawlu l-ilma. X'ser jiġri? Se tagħmel fix-xitwa. Ser tagħmel fl-eqqel tas-sajf meta l-kelma tgħidilna li aktar ma jgħaddi żmien issa id-dinja aktar ser tisħon diġà qed nesperjenzaw di il-kelma tgħidilna li fl-aħħar żminijiet tant se jkun hawn sħana li n-nies jibdew jidgħu il-lalla minħabba sħana li jkun hawn. Se tagħmel inti f'dik is-sħana ma tistax tixel lejsi illa lix m'għandekx dawl għax ma ħallasx il-kont għax ma tistax tbieħ, ma tistax tixtri. X'a tagħmel bla ġobb? Kif ser tiekol? Kif se titmaħħa l-familja? Qed taraw minn xi jgħaddi, jrid jgħaddi il-poplu Talla. Qed taraw il-poplu Talla minn xi jrid jgħaddi issa, il-korla fuq il-poplu Talla, fuq Iżrael kemm se tkun kbira. L-importanti ħbib tiegħi ħalli nifqgħuha għallum nafu illi fl-aħħar aħna ser noħorġu rebbieħa. U dik hija l-assigurazzjoni tagħna. Dawk illi ser ikollhom il-Jaxua bħala Messija tagħhom, il-fidi li jemnu li Jaxua huwa l-Messija tagħhom u jimxu mat-Tora mal-kmandamenti tagħha, dawk għandhom il-weda tal-ħajja ta' dejjem. Allum ħanifqgħu. Dejjem bħalma ngħidilkom ħbibtiegħi qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem dejjem qarblu ffittxu l-iskrittura bħalma kienu jagħmlu l-Berejani, ftakru l-Berejani ma kellhomx it-Testament il-ġdid, kien għadhom ma bidix jinkiteb, kien għadhom ma nkitibx, il-Berejani kienu jmorru jfittxu dak li jgħidilhom Pawlu fl-iskrittura, fit-Torà. U intom dan it-tarim, dan l-arfien mit-Torà tidu ċċebuh. Hemmhekk tkellem Alla u minn hemmhekk tidu ġġibu l-informazzjoni tagħkom. Għax mill-bidu għalinna l-mulej jien niddikjara it-tmim. Min ġo l-Ġenesi, min ġo l-Esodu, min ġo l-tib tal-Levitiku, min ġo l-tib tal-Deuteronomju, min ġo l-tib tal-Numri, mill-profeti, mill-kitbiet ta' Salamunu ta' David, jien niddikjara x'ser jiġri fil-ktib tal-Revelazzjoni. Għalhekk bibtiegħi qatt fuq xejn il-bniedem, imma qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Inselmilkom. Dan il-programm ġie mwassalilkom bl-għajnuna tal-ħbieb tal-komunità Messianic Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru għas-sit elettroniku messianicmalta.org. Fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianic Malta.